Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħarab milli jwieġeb mistoqsijiet diretti tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija dwar il-kuntratt bejn il-Gvern u l-Vitals Global Healthcare dwar l-isptarijiet Maltin, iżda konferma li l-Gvern ma kienx involut fin-negozjati bejn Vitals u Stewards li jixtraw l-isptarijiet Caring Rex għalluqgħu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għamel diversi mistoqsijiet parlamentari dwar is-settur tas-saħħa lil Prim Ministru Joseph Muscat imma viżibilment skomdu ħarab milli jwieġeb. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija staqsek il-Gvern tax il-kunsens tiegħu. Il-Prim Ministru konferma li tranzazzjoni saret bil-kunsens tal-Gvern iżdu qatt ma attenda laqat u ma jafx kien diskuss bejn iż-żewġ naħat. Il-kap tal-Oppożizzjoni saqsa jekk it-trasferiment sarx billi nbijaw l-isma jew jekk ingħatax konċessjoni fuq l-art bil-Prim Ministru skomdu jgħid li m'għandux il-fajl qudiemu u ma setax iwieġeb. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa jekk il-kundizzjonijiet ingħatawx bil-miktub u jekk il-Gvern għandux id-dettalji tagħhom. Il-Prim Ministru jsostni li m'għandux l-informazzjoni u li mhux ċert għax qed iwieġeb mill-memorja. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija staqsa wkoll jekk il-Gvern hux se jippubblika l-kuntratt bejn Vitals u l-Gvern jew bejn Vitals u Stewards, anke hawn il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija staqsa jekk il-kundizzjonijiet tal-kuntratt ma' VGH kienux miksura. Il-Prim Ministru hux lest iwaqqa l-ewwel kuntratt u kif fl-aħħar xhur kien hemm problemi serji fl-istrutturi tal-Vitals minkejja li kienu qed idaħħlu 180,000 euro kuljum. Anke hawn il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb.